Simon Busuttil ma jiċħaċ li waqt il-votazzjoni għall-approvazzjoni tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien hemm numru sostanzjali ta' membri tal-Eżekuttiv li jażlu li jastienu u ma jivvutawx favur il-lista ta' kandidati mresqa mill-istess kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil ħabbar uffiċjalment 8 kandidati nazzjonalisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla. Busuttil qal li dawn il-kandidati ingħataw approvazzjoni sħiħa. Eżekuttiv kien unanimu fuq dan l-ewwel grupp ta' kandidati. Hija proċedura tal-Eżekuttiv, m'hemmx għalfejn jiena ngħid il-riżultat kienx unanimu jew le, imma nassigurak illi kien hemm appoġġ sħiħ għal din il-kandidatura. Minkejja dan, meta mistoqsi dwar ir-rapporti fil-medja li numru ta' membri tal-Eżekuttiv astjenew milli jivvutaw, Simon Busuttil ma ċaħaġ dawn ir-rapporti. Din kienet l-ewwel darba li fil-Partit Nazzjonalista kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ma ġewx magħżulin b'vot unanimu. Minkejja li r-rapporti dwar il-votazzjoni diġà ħarġu fil-mezzi tax-xandir, Simon Busuttil sostna li l-laqgħa tal-Eżekuttiv għandha tibqa' interna u bekk ħarab milli jwieġeb dwar il-kwistjoni ta' qasma interna fih dan l-istess Partit Nazzjonalista. Minflok huwa esprima disapprovazzjoni tiegħu għal fatt li din l-informazzjoni ħarġet fil-medja. Ma kienx hemm astensjonijiet? Minix nagħti ir-riżultat id-dettalji ta' laqgħa illi kienet magħluqa. Għaliex ħarġu fil-medja wkoll dawn. Iva, hemmhekk ħarġu fil-medja sar ħażin. Il-kap nazzjonalista qal li l-għan ambizzjuż tal-Partit Nazzjonalista u li jikseb 3 mis-6 siġġijiet tal-Europarlamentari Maltin. Busuttil żied jgħid li għalih il-lista ta' kandidati għall-Parlament Ewropew li preżenta kienet finali għalkemm ma xtaqx jikkommetti ruħu dwar possibilità li jiżdiedu oħrajn.